Se jsir proċess ta' konsultazzjoni biex tiġi aġġornata l-istrateġija tal-edukazzjoni għal pajjiżna. Dan qed isir mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol bisħab mas-soċjetà ċivili u l-entitajiet edukattivi u dawk ekonomiċi sabiex fuq medda ta' xar snin bejn l-2014 u l-2024 titjib is-sistema edukattiva ta' pajjiżna. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo qal li dak li jiġri fl-edukazzjoni se jkollu effett fuq x'tip ta' soċjetà ser ikollna fil-futur, speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam mal-impjiegi. Il-Ministru kompla jgħid li dan is-settur huwa wieħed ta' kompetittività u għalhekk qed issir din l-istrateġija komprensiva biex iż-żgħażagħ jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom f'dinja li qed tinbidel. Dinja xi ħaġa ambizzjuża ħafna li fiha qed naraw kif se nfasslu d-deċiżjonijiet li għandna bżonn nieħdu biex f'dinja li qed tinbidel daqshekk, f'ekonomija li qed tinbidel daqshekk u f'soċjetà li qed tinbidel daqshekk niżguraw li dak li jiġri fl-iskejjel tagħna qiegħed biex jipprepara għal għada u mhux biex jipprepara għal bieraħ. Preżenti għal din il-laqgħa ta' konsultazzjoni kien hemm il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli flimkien maċ-Chairman tal-MCSD John Bencini. Il-Ministru Dalli saħqet illi wara 11-il sena ta' tagħlim, ħafna mill-istudenti xorta waħda joħorġu mill-5 sena tas-sekondarja mingħajr ebda taħriġ. Hija komplittajt li din hija problema kbira għalhekk dawn il-laqgħat ta' konsultazzjoni huma ferm importanti. Din hija laqgħa importanti ħafna illi għandha llum għaliex qegħdin naraw il-link bejn l-edukazzjoni u l-iżvilupp nazzjonali. Għandek l-istrateġija edukattiva illi ġiet ippreżentata. Filwaqt li għandek is-social partners hawnhekk għandek l-employers, għandek il-unions illi jagħtu is-sem tagħhom għall-iżvilupp nazzjonali. Il-Chairman tal-MCSD John Bencini qal li minn barra li għandu jingħata importanza kbira s-settur edukattiv, għandu jingħata importanza wkoll l-aspett soċjali. Il-qafas għall-istrateġija l-edukazzjoni għandu 4 miri ewlenin li jaqblu mal-miri Ewropej u dinjija fosthom li jnaqqas l-iżbilanċ fir-riżultat tat-tagħlim bejn is-subin u l-bniet, li jgħin l-tfal li jkunu fir-riskju tal-faqar jew li ġejjin minn ambjent soċjo-ekonomiku diffiċli, li jiżdied l-att ta' nisa li jiksbu t-tagħlim tul il-ħajja, kif ukoll li jżid l-att ta' studenti li jażlu li jsegwu korsijiet postsekondari, vokazzjonali u terzjarji. Bis-saħħa ta' din l-istrateġija se tissedda s-sinerġija bejn is-sistema edukattiva, s-soċjetà ċivili u ekonomika u bejn ir-riżorsi edukattivi ta' pajjiżna u dawk tal-Unjoni Ewropea.